ġib damjaj. Din hija ċ-ċittadinanza tagħna. Din hija ċ-ċittadinanza tagħna. ċittadinanza Maltija, ċittadinanza Ewropea. Il-Partit Nazzjonalista mhuwiex lest jaċċetta illi l-Gvern ibiħħilna ċ-ċittadinanza tagħna. U meta inti bħal Prim Ministru Joseph Muscat ma tkunx ħdimt biex inti ġibt din iċ-ċittadinanza, allura ma tkunx tista' tapprezza. Għax jekk dan il-Gvern irid jimsaħ saqajk fil-passaport tagħkom, aħna maħniex ser inħalluh. Għada għalinna ser ikolkom sorpriża. Nispera illi s-sorpriża tkun illi dan il-Gvern għandu pjan ekonomiku għaliex wara kollox l-ewwel interess tagħna aħna hu li l-pajjiż u l-ekonomija tal-pajjiż tibqa' mixja il-qudiem alla volja aħna maħniex fil-Gvern u fuq kollox li tibqa' toħloq l-impjiegi.